Il-Gvern Malti u l-Kunsill Federali tal-Iżvizzera iffirmaw ftehim imsejjaħ Second Swiss Contribution li se jħalli kontribuzzjoni ta' 3.5 miljun euro lejn pajjiżna. Dawn il-fondi għandhom lan biex jinaqsu d-disparitajiet ekonomiċi u soċjali f'pajjiżna. Dan sar waqt żjara uffiċjali li kellu l-President tal-Konfederazzjoni Svizzera Ignazio Cassi mal-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej Ian Burch u s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonnet. Matul il-laqgħa ġew diskussi l-aħħar preparamenti li għaddejjin miż-żewġ pajjiżi għall-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda minn Jannar li ġej u relazzjonijiet bilaterali bejn Malta u l-Iżvizzera. Il-President tal-Konfederazzjoni Svizzera sostna li ż-żewġ pajjiżi jaqsmu sħubija mill-qrib li tmur lura fi żmien u għandha potenzjal kbir. Qal ukoll li l-iffirmar tat-tieni kontribuzzjoni se javvanza rispons komprensiv għal mar tal-qalb f'Malta. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Burch innota kif dawn il-fondi se jkomplu jsaħħu s-settur tas-saħħa pubblika. Il-ftehim iffirmat illum mal-Iżvizzera anke fil-preżenza tal-Ministru tal-Affarijiet Barranin li bħalissa wkoll il-President tal-Konfederazzjoni ifisser illi bejn iż-żewġ pajjiżi ser jerġa' jkun hemm investiment importanti ta' 3 miljuni nofs. Din id-darba se nkunu qed nifukaw fuq investiment fis-saħħa biex ikompli jnaqqas id-disparità u allura l-opportunitajiet sabiex ikollna servizz mill-aqwa. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonnet qal li fost l-oħrajn bil-kontribuzzjoni Svizzera se jsir teatru ieħor fl-Isptar Mater Dei fejn se jsiru l-operazzjonijiet tal-kardjoloġija. Permezz tagħhom se nkunu qegħdin nużawhom bħala Ministeru fil-kien mal-Ministeru tas-Saħħa biex isir xogħol fuq apparat kardijaku u biex inkunu nistgħu nikkuraw iktar persuni li għandhom problemi bil-qalb.